Il-bypass tal-Imrieħel, waħda mit-toroq ewlenin tal-pajjiż li fjanġraw diversi inċidenti korroħu anke fatali. Bypass li magħmula għall-karozzi u biex tevita traffiku miċ-ċentru ta' Santa Venera u l-Ħamrun, imma li f'diversi okkażjonijiet tispiċċa korsa ta' żwiemel b'numru ta' dilettanti suq żwiemel tagħhom f'din it-triq. Din is-sitwazzjoni waslet għall-inċident gravi li fih żiemel li kien fit-triq spiċċa waqa' ġogandott li kien hemm mikxuf fil-ġenb u li hu ta' periklu anke għall-pubbliku li jkun għaddej mit-triq. Kif jidher f'dawn il-filmati, iż-żiemel spiċċa ġogandott dejjaq bl-ebda tagħmel li jista' jsalva għal fatt li ma kienx hemm spazju minn fejn dan joħroġ. Immedjatament fuq il-post inġabru numru ta' persuni li quddiem din is-sitwazzjoni għamlu l-għalmu kollu tagħhom biex iż-żiemel ikun salvat. Imma dan kien diffiċli li jsir għal fatt li ż-żiemel kien qed ibati u ma kienx possibbli li dan jieħareġ mill-gandott dejjaq. L-unika soluzzjoni kienet li ż-żiemel jitraqqa tal ftit ħin sakemm jinġib lifter li seta' jolliħ mill-gandott. Is-sit taż-żiemel sostna li uġibet l-attenzjoni tal-awtoritajiet konċernati għal diversi drabi dwar dan il-periklu. Konna biż-żiemel qegħdin bil-lejda bjafdaqqa waħda waqa' ġew il-kanal. Issa din biċċa xogħlek aħallu ħed miftuħ dan. Taf kemm minn la portaw na dilhom biex jirranġaw. Hemm qaru jiġu jagħmlu xi ħaġa. Ħanaqbdu aħna nagħlqu darba għal dejjem. Għandek raġun. 5,000 żiemel dak għadna nġibuh laqas ilu ġimgħa. Hawnhekk jgħaddu n-nies, jgħaddu l-periklu. Jgħaddu n-nies ukoll periklu ġieli jgħaddu tfal hawnhekk ukoll u jaqsmu għall-iskola. Ġulu għattu l-om data konsil. Għajjena najdu l-om għajjena. Il-fatt li din it-triq tidduża regolarment minn żwiemel wassal biex dan l-inċident ma jkunx l-ewwel wieħed. Tbajna jgħidu l-om biex għal uħda l-gando. Ġattini darba ta' waqalhom żiemel ieħor ukoll. Wara ħafna ħin ta' tbatija żiemel mill-gandott iż-żiemel ittella l fuq lejn l-art u beda jingħata l-ewwel għajnuna mis-sidin tiegħu. L-inċident ikompli jikkonferma kemm hemm bżonn ta' regoli biex jipproteġu lill-annimali biex it-toroq Maltin ikunu ħielsa mill-perikli li jista' jkollhom konsegwenzi gravi.